Kif wassalthom kien hemm kajos sħiħ għax ħadd liema klassi għandu jmur u dan mhux domna kwarta jew nofs siegħa. Għamilna tal-10 u nofs biex tawhom il-klassi tfal. Saħansitra kien hemm ċerta tfal li l-coordinators ma sabitx f'liema klassi għandha tpoġġihom għax qalet li t-tfal ma kinux irreġistrati. Iżda minn hawn minn hemm bagħtithom minn klassi għall-oħra u ndunaw li t-tfal kienu rreġistrati. Kien hemm ġenituri oħra sfortunati aktar minn tfal oħra minn dawk it-tfal għandhom bżonnijiet speċjali bħal autistics u għedhom la fix-xitwa kellhom LSA se jkollhom LSA u l-ġenituri rashom mistrieħa li ħajkollhom it-tifla tieħu ħsiebha l-LSA iżda l-LSA ma tfaċċawx u il-workers li jaħdmu hemm il-child workers, il-child carers għalulhom ikollkom toqgħodu fil-klassi magħhom għax aħna ma nistgħux neħdu ħsieb tifla autistic meta għandna xi 20 tfal oħra ġo klassi. Kien hemm tfal iduru waħedhom dak kien Dimitri sakemm jgħidulhom tal-10 u nofs, tfal iduru waħedhom. Tifel minnhom għax kien ma kienx jafx klassi ħajmur qabdu tawh klassi għalulu di tajba li texraw mit-tul adattat għal magħhom, però kif indunaw l-età indunaw li l-età ma kienx tiegħu u wieħed mit-tfal ta' 9 snin it-tifel tiegħi jiġifieri ħareġ waħdu għadu ħareġ waħdu barra qabatu ħareġ. U pikjajtu u tlaqt l-emmina. U ħadd ma jaf il-dat tifel ħattu jien. U għalli li orrejt sajt noħu. Issa jiena daf dubju daw it-tfal nistgħux nibqgħu nafdawhom skola sajf. Għandix nafdhom it-tfal huma l-iktar ħaġa imprezzabbli li jista' jkollok u ma nafx għandix nafdhom skola sajf jew le. Biżejjed laqas programm għandi qed nibgħathom laqas programm għandna x'ħajsir.